però bikom miegħi nistgħu u determinati li nwettquha. Ħbib tiegħi, aħna l-underdogs, però bikom miegħi nistgħu nirbħu. Ħbib tiegħi, is-sija tal-Maltin fejn inti tqum u tajt jien hawn lest li nagħmel il-parti tiegħi waslet. Ħbib tiegħi, dan hu l-mument tiegħek fejn ikonna tmexxija ġdida, enerġija ġdida, ġenerazzjoni ġdida. Dan hu l-mument tiegħek fejn tagħti nifs ġdid lil Malta u lil Għawdex. Kien dan il-messaġġ pożittiv li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Burch waqt il-Kunsill Ġenerali Straordinarju li fih ġie approvat il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista fejn saħaq li l-poplu qed jistenna nifs ġdid. Inħabbar illi il-programm elettorali tagħna ser ikun fih propju 16 il-pilastru kruċjali. 16 il-pilastru li b'mod totali fih il-fuq minn 1000 proposta iddedikati għal Maltin u l-Għawċin kollha. Quddiem dawk preżenti fis-sala tad-Dar Ċentrali, Alex Burch insista li n-nies qed jistennew tmexxija ġdida u tama ġdida. Hawn u semma numru ta' proposti fil-programm elettorali li huma indirizzati biex jgħinu lill-poplu kollu. Irridu naraw ukoll illi ikonna gvern li jagħti kasek, jagħti każ l-individwu, illi intom ma tibqgħux sempliċement numru imma nħarsu lejkom vera bħala umani, bħala bnedmin tad-demm u l-laħam, il-politika soċjali ta' pajjiżna fejn naraw illi jkun iktar ġustizzja soċjali u politika li tilħaq il-kulħadd. Fost l-oħrajn Alex Burch semma l-proposta li titnaqqas it-taxxa l-ħaddiema kollha u self-employed, it-tneħħija tat-taxxa mill-kola, it-traħħis tal-kontijiet tal-elettriku b'medja ta' 30% u t-tneħħija tal-kirja tal-arloġ tad-dawl. Fakkar ukoll fil-proposti tas-saħħa li jinkludu 4 sptarijiet ġodda u Park Nazzjonali tas-Saħħa f'Selmun. Dan apparti l-proposti ta' żieda fl-istipendju b'25%. Vapuri ġodda tal-Go Channel u proposti għal first time buyers. Mhux hekk biss semma anke s-sistema moderna tat trasport tal-massa, żieda fil-pensjonijiet mill-inqas 650 euro u servizz tat-tabib tal-familja bla ħlas fid-djar lill-anzjani, spazji miftuħa, ġonna u parks fl-irħula.